tingħaqad magħna Josephine Ebejer Grek li ħatkun anke l-aħħar mistiedna li għandna magħna Josephine hija għalliema u riċerkatriċi. Kif inti l-ewwel Josephine? Tajba, grazzi. L-ewwel għandi pjaċir li ntqajt miegħek anke Josephine. Tajjeb anke biex nibdew, ovvjament ħankun qegħdin nitkellmu iktar anke fejn tidħol anke l-edukazzjoni, però nixtieq nkun naf forsi anke kif bdiet il-passjoni tiegħek lejn l-edukazzjoni u l-psikoloġija, kif kien il-vjaġġ? Let nirringrazzjak li l-Angela u kol tal-istedina. Jiena gradwajt bħala l-liema ili 25 sena issa nagħlem u dejjem bqajt nistudja u hekk. Ma' żmien inti dejjem qed tara studenti differenti u hija xi ħaġa naħseb aspett veru sabiħ tal-għalliem. Bżonnijiet differenti. Ukoll, eżatt, jiena nagħlem il-post-secondary. Ġifieri l-istudenti tagħna minn 16 sa 18 li jkollna iktar ukoll. Però inti tara varjetà ta' abiltajiet differenti, ta' bżonnijiet differenti, karattri differenti u dejjem hekk tapprezzhom daw in-nies titgħallem ħafna minn għandhom, bdejt nistudja l-psikoloġija, aktar tard insomma għamilt diversi korsijiet u wasalt biex nagħmel id-dottorat. U hemmhekk fejn rrid niffoka l-istudji tiegħi fuq il-well-being tal-post-secondary students, għax Malta għandna studji tajbin immens fil-compulsory education qed nitkellmu fuq l-istudenti li jkunu primarja, il-middle school u anke il-senior school, il-secondary. Ukoll studji interessanti fuq l-istudenti li jkunu l-università, però fuq post-secondary kien hemm dik in-naqra gap. U xtaqt li nidħol nistudja fuqhom jien. Il-fatt li jien nagħlem iktar minn 100 student fis-sena ħatatini allura dik il-possibilità li nkun nista' nesplora u nagħmel ir-riċerka magħhom ukoll. Ġejt mogħtija, Josephine, inti ġejt mogħtija titlu rikonoxximent verament prestiġjuż huwa l-Outstanding Educator Award 2024-2025. X'kien ifisser għalik dan ir-rikonoxximent? Din hija xi ħaġa internazzjonali, ġifieri tajjeb illi ngħidu li dik kienet veru hekk, qatt ma kont nistennija jew nimmaġina għax li kieku tajt forsi jgħidilek minn moħħok tajt forsi tieħu xi award lokali. Imma internazzjonali. Skur, ħafna wkoll. Tkun ħaġa internazzjonali iktar u iktar. Mela dan meta bdejt id-dottorat tiegħi, ovvjament kont qed nagħmel ix-xogħol, tagħmelhom papers, meta tikteb paper tkun qed tispera li tissottomettihom biex jiġu pubblikati f'publications internazzjonali u jisni pass. Meta tgħid tippubblika paper, xi tfisser iżda? Mela dawn ikunu ovvjament ngħidulhom peer review, diġifieri mhux tikteb artiklu isek qed tikteb fuq gazzetta, irid tkun riċerkat, backed up, irid ikun akademiku, l-istil ta' kitba tkun akademiku, trid tkun riċerka. Inti tkun għamilt riċerka u sibt xi ħaġa. Allura mbagħad inti tibda tissottometti f'publication houses internazzjonali li daw jirċievu mid-dinja kollha u jevalwaw mhux se jippubblikaw ta' kulħadd. U l-ewwel darba li ġie aċċettat tiegħi ġejt mistiedna biex nippreżenta x-xogħol f'University of London l-Ingilterra. Wow. Jiena veru kienet xi ħaġa. Meta jien nitla' fuq palk qed nitkellem speċjalment fuq il-well-being tal-istudenti li nħobbhom ħafna, jiena I get passionate ħafna u intoġbot il-DTI, il-preżentazzjoni tiegħi jew hekk fil-fatt qed naraw. Din kienet università oħra x'imbagħad wara ġejt mistiedna nippreżenta xogħol ieħor tiegħi ġewwa Cambridge illi wkoll hija prestiġjuża ħafna. Hawnhekk kont għamilt xogħol jien illi jiffollowja jsegwi l-ewwel xogħol tal-well-being. Fejn fl-ewwel xogħol jiena provajt ninvestiga imma l-istudenti tagħna Maltin fl-iskejjel tagħna x'jaħsbu li hija l-well-being tagħhom. X'inhuma l-fatturi illi jelevaw is-sens li huma tħossuhom tajjeb il-well-being. X'inhuma l-fatturi li qed iniżlulhom il-well-being. U hemmhekk jiena skoprejt diversi affarijiet. Pereżempju, l-iktar żewġ affarijiet li jdejquhom, li they suppress the well-being kienu il-workloads u deadlines.
Imma mbagħad xi ħaġa pożittiva li fl-ambjent ta' akademiku jollilhom il-well-being huwa u dik kienet veru interessanti u nixtieq li jekk hemm teachers jisimgħuha li huma teachers meta jsibu supportive teachers. Allura, meta ġejt biex nagħmel l-analiżi u d-diskussjoni jiena veru kont dar mal-ħajt għax qatt ma doffi ma nistgħux imbaxxu l-workload u d-deadlines għala għax jekk aħna qed nippreparaw studenti għall-università jew għad-dinja għal-xogħol professjonali tagħhom. Aħna rridu studenti reżiljenti li inti fuq il-post ta' xogħol jekk ħataffaċċja l-problemi, mhux se taqta' qalbek jew tgħid għandi ħafna xogħol, u mbagħad wara x-xogħol ħatmur mal-familja u forsi ssofri l-familja x'inti għandek l-istress tax-xogħol. Aħna rridu studenti reżiljenti. Allura minn hemm imbagħad wassalni biex nagħmel it-tieni xogħol tiegħi li ppreżentajtu Cambridge li kien dwar kif nistgħu ntellaw iżjed ir-reżiljenza. Aktar tard kien naraw oħra din Coventry University illi ritratta qabel hemmhekk kont qed nippreżenta xogħol ġewwa Oxford illi wkoll kienet xi ħaġa hawnhekk Oxford qegħdin. Daw kollha universitajiet prestiġjuża ħafna u jiena forsi x'kienet l-esperjenza tiegħek, l-esperjenza tgħidilna issa u anke x'kienet ir-reazzjoni tagħhom. Hekk imbagħad niġu għal Dil Award li rbaħt. Għaliex fil-konferenzi meta bdejt imur kienet ikun hemm dan il-persuna minn publishing house partikolari li kienet jogħġbu x-xogħol tiegħi. U fil-fatt kien ikkuntattjani għax ridni nippubblika sħiħ għax wieħed mix-xogħlijiet u mbagħad kien meta jkunu post-secondary spiċċaw tagħmel A-levels u l-intermediates bħalma qegħdin bħalissa l-istudenti jagħmlu nawguralhom minn qalbi. Bħalissa huwa żmien fatti konna din nitkellmu aktar kmieni fil-programm konna din nitkellmu proprju fuq hekk huwa iż-żmien mejju naqra hekk ta' tensjoni fejn jislu l-eżamijiet vera. U hemmhekk jiena investigajt meta teħel minn xi A-level jew xi intermediates kif ikun l-effett psikoloġiku fuq l-istudent. U dan oġbu x-xogħol tiegħi u ridni nippubblika ktieb. U jiena ovvjament peress li għandi ħafna studju bħalissa u ħafna xogħol għaddej, għatlu thank you, but no thank you għalissa ma nistax. U dan qisu baqa' impressjonat. Later on kien ikkuntattjani għalli tista' tibgħat li portfolio tiegħek melu ġiġa kellu l-academic papers li qed nippubblika jien u xogħli. Jiena tipo qatt m'għalxiex għalli għax din hemm għalli Aġenzija Internazzjonali tal-Quality Assurance in Further and Higher Education qegħdin jitolbu nominations għal Outstanding Educator għalli u jien nixtieq ninnomina lilek. Immaġinajiet tipo kif kont qed nitkellmu l-ewwel. Biċċa xlukkajra tipo minn iħbar sa xlok, imma fl-istess ħin, I'm very grateful, nirringrazzja ħafna l-Alla li għamilt suċċess għal Malta. Qed nitkellmu Marsa Xlok għal Marsa Xlok. Konna din nitkellmu ma' Antwan ta' ġifieri li qegħdin ngħidu jiena u Josephine issa qabel malli konna riklami konna din nitkellmu wkoll anke fuq l-aċċent fuq id-dialett. Fuq id-dialett, inħobb ħafna dialett. Imma kienet premju sabiħ illi niddedikah lill-għalima kollha Maltin u Għawċin u lill-istudenti kollha u nixtieq li permezz tax-xogħlijiet tiegħi u tar-riċerka tiegħi joħroġ dan il-ġid. Ħriġt dan il-ġid inti fejn inti diġà l-istudenti raw li meta jkollhom supportive teacher il-performance tagħhom, l-attitudni tagħhom ħatkun aħjar. Meta ngħidu supportive teacher imma x'qegħdin jistennew l-istudenti? Supportive teacher x'jagħmel supportive teacher? Proset. Fil-psikoloġija nistudjaw ħafna affarijiet u termini tqal. Jiena wkoll studjajt neuroscience fejn ikun hemm ħafna neurochemicals ġol-moħħ u hormones integraw u kif bniedem iġib ruħu jew kif bniedem jinterpreta sitwazzjoni huwa differenti minn ieħor. Allura inti bniedem mitfehma kif ngħidu bil-Malta. Imma il-qofol ta' dat toqol kollu tal-istudju jiena naħseb illi hija kelma waħda sempliċi ħafna li hija l-imħabba. Inti meta teacher jew il-ġenituri jew ikun min ikun
il-mod kif inti qed iġib ruħek ma' persuna oħra li toffri l-imħabba, li inti qed tkun tisma', li inti għandhom problemi u tipprova tfehmhom ma importax billi ma lestejtux ix-xogħol. Nippruvaw nżommu ma' deadlines biex Kun hemm iktar empatija ġifieri. tispjega fuq self-discipline, fuq inti għaliex hemm ċertu toqol. Imma l-imħabba meta aħna nejnuhom nisimgħuhom, nejnuhom anka f'dawk l-aspetti li qed ibatu minnhom, time management pereżempju, tibża xejja ħanaraw kif jiena kont daqshekk ta' pereżempju, kont imbagħti wkoll. It-tonalità wkoll tagħmel differenza mill-mod kif qed tgħidhom vera. Allura l-istudenti jafu li meta hemm ħafna teachers illi huma supportive, jissapportjawhom, tagħmel differenza. Jiena l-istudju tiegħi bħalissa qed ikompli jeżvolġi billi nedukaw anka fuq livell ta' l-edukaturi. Issa tindur ħafna nagħmel cope sessions jgħidulhom mat-teachers, mal-educators. U qed mill-istudju tiegħi ħareġ li jekk nużaw din li ngħidulha metacognition, issa dik kelma tqila ma fil-verità hija sempliċi ħafna li tgħallem il-bniedem jaħseb dwar dak li qed jaħseb. Jirrifletti dwar kif inti taħseb. Mela, jien għandi bħalissa inna f'di situazzjoni qiegħda hawnhekk. U forsi jien qed nieħu gost li qed nitkellem miegħek u li tajtni l-opportunità. Inti taħseb fuq għad l-esperjenza u tajt imma għaliex ħadd pjaċir, imma għaliex kienet esperjenza sabiħa. U inti taħseb fuq it-thinking process tiegħek. Sejnet inti eżempju sempliċi illi dan applikaw fil-ħajja tagħna tista' mhux bi-studenti jista' jkun min ikun. U tant mir-riċerka juri illi meta inti taħseb fuq it-thinking process tiegħek u tanalizza, tevalwa sitwazzjoni u dejjem tuża mbagħad għax inti dejjem għandek option. Meta tkun qed tirreaġixxi, dejjem tista' tmur lejn naħa pożittiva, l-positive psychology. Dawn l-skills irridu nibdew nagħlmuhom minn meta jkunu kindergarten. Għax inti jum wara jum tipprova tgħin lil mod ta' kif moħħok qed itħaddmu, dik imbagħad tidħol f'aspetti ieħor ngħidulu neuroplasticity. Li aħna għandna 8 biljun wajer ġo moħħna ngħidulhom neurons illi daw tittikonnett jew wieħed wal ieħor biex inti tagħmel reazzjoni jew titkellem jew ħsieb għalhekk kulħadd differenti għax 8 miljun. Allura jekk inti tgħinhom ta' kif ħajikkonnektjaw biex inti dejjem tara l-aspett pożittiv, l-aspett ta' kif inti tista' tejjeb lilek innifsek. Il-ħajja mimlija diffikultajiet, mimlija. Imma mbagħad inti li hija kif inti tipperċepixxi sitwazzjoni. U kif tgħin lilek innifsek biex tagħżel dejjem dik l-opzjoni li lilek ħaddik iktar serħan għax forsi li sitwazzjoni esaġeratament gravi. Ma dejjem ikollok dik l-option l-oħra li ħatkun aħjar mill-option ta'. Allura, meta nistudjawhom daw l-affarijiet hija xi ħaġa veru inkredibbli għalija affaxxinanti ħafna għax tkun taf li inti tista' tnissel il-ġid u tgħin fl-istudenti. Studenti ta' dawn l-etajiet 16, 17, 18 sena tħares lejhom tajt Alla jbierek xi ġmil ta' ġuvni, xi ġmil ta' tfajla, però underlying aħna nafu x'ikunu għaddej minnhom. Pereżempju bħalissa konnet ngħidu Mejju żmien tipiku tal-ansjetà esagerata, għada bl-eżami tiegħi il-biology jgħi level intermediate. U tu naħseb li anka tmissin ansjetà lilek ukoll meta tara l-istudenti tiegħek stess. Bil-fors, għax qalbi li nħobbhom ħafna hemmhom magħhom. U hawnhekk ukoll nixtieq jekk tippermetti li ngħadduhom naqa' suġġeriment.
illi veru għanna l-eżami u l-eżamija kedda kbira u tqilu. Imma aħna għanna daw il-feelings għax ġisimna huwa mibni b'mod biex jagħmlilna survival. Biex aħna jiproteġina. U għanna din il-hormon sempliċi ħansemmi li jilax kulħadd jafa l-adrenalina, dik ta' roller coasters, illi bħalma ħatitla f'roller coaster kbiru u tiġik dik l-adrenalina, l-eżami huwa hekk, allura ċitament. Issa l-adrenalina ħnimmaġinaw isu arloġġ bitlet postijiet fejn tmur il-minutiera. Dawn huma fight ħaniġġielet, jew flight ħanaħrab, jew freeze ħanifrizja. Issa l-adrenalina jiena għax jiena human being mir-razza tal-annimali aħna l-bnedmin aħna l-iktar avanzati, moħħna għandu l-abilta li jirraġuna. Mela jien jekk inkun aware tal-adrenalina kif qed taħdem għandi free fet għandi l-eżami dik l-adrenalina. Inti bil-conscious section, il-conscious tiegħek tista' dawar il-minutiera tgħidilha jien mhux se nħallik tmur li fuq freeze, nidħol fil-kamra tal-eżami u nifreeze jew ninsa kollox, għal dawn l-affarijiet jiġru. Dik hija l-adrenalina. Mhux se nħallik flight, naħrab noqgħod nibki u ngħid għax iblenkjajt għax ma nafx se nagħmel lansers. Le, jien ħankun strong enough. Ħanitfa' l-minutiera fuq il-fight u ħammura l-eżami isni sejjer niġġieled ġlieda. U jien li l-eżaminatur ħanejdlu, ili sentejn istudja, ili sentejn isma' teachers jispjegaw fil-klassi jew min qed jagħmel low levels 3 snin jew iktar taf kif. Mhux ovvja li hawnhekk qiegħed dak li smajt fl-explanation, dak li qrajt, matul is-sena forsi test lem u mbagħad il-half yearly u mbagħad l-annual, mhux ovvja li jien hawnhekk qegħdin għaliex bil-biża jista' jagħti l-każ li l-moħħ qisna nagħmlulu nċirata u jibda jaħseb li nsejna kollox. Mentri dak kollu li nkunu smajna, anka just conversation, ngħidlek tiftakar darba konna l-festa u ltqajna watlek u tgħid il-laħu qatt ma ħsibt fuqha ma ftakarta. Fil-moħħ hemm kollu jkun jgħidulhom moħħna qisu kexxu minn l-imbarazz. U qed tfittex paperclip. Hemm qiegħda, tofli hemm qiegħda. Kull ma trid retrieval tfittex. U fl-eżami tittemmen fik innifsek, tmur b'determinazzjoni iżek ħadd tmur tiġġieled ġlieda, ħadd tmur tiġġieled ġlieda mal-karta tal-eżami u tajt jiena ħammur tajjeb, titkellem fil-pożittiv qatt fin-negattiv u ovvjament nawguralkom jalla l-babin kulħadd ikollu suċċess ta' l-eżamijiet. Josephine, għadek ma tafx kemm ħadd pjaċir li ntqajt miegħek. Grazzi. Ħadd pjaċir ħafna li ntqajt miegħek. L-ewwel nett kien anke ta' onur anke għalik u anke għal Malta li kellna għalliema u riċerkatriċi li għamlet dan is-suċċess anke barra minn Malta. Ġifieri anke tkun anke ta' ispirazzjoni wkoll anke għall-għalliema Maltin ukoll kif qed tagħmel ukoll anke tagħmlu anke diversi anke laqat anke mal-liema oħra biex ovvjament dak li anke tallimt inti u rriċerkajt inti u anke skoprejt inti tgħaddih il-ħadd ieħor ukoll dik hija l-isbaħ ħaġa li tista' ssir, vera? Għal-ġid tal-istudenti kollha u tal-umanità kollha. Dawn l-affarijiet jistgħu anke jiġu adattati minn kulħadd, mit-teachers, mill-ġenituri, minn kulħadd. Josephine, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilek, Brian. Thank you.